Is-sena l-oħra l-investiment tal-Gvern kien jammonta għal aktar minn 7.5 biljun euro. Dan joħroġ mill-aħħar ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Din tfisser żieda ta' aktar minn 600 miljun euro. Hekk kif sena qabel fl-2022 l-investiment kien ilaħħaq kważi 6.9 biljun euro. L-akbar investiment li sar mill-Gvern fl-2023 kien dak fil-ħarsin soċjali, bl-investiment hawnhekk jisboq iż-2 biljun euro. Dan l-ammont konsiderevoli kien maqsum bejn diversi benefiċċji u miżuri, partikolarment fil-pensjonijiet li kienu jgħoddu għal iżjed minn 1.2 biljun euro. Minn dawn gawdew qatih ukoll il-familji u tfal tagħhom, morda u persuni b'żabilità. Apparti l-investiment soċjali kien hemm ukoll is-sussidji min-naħa tal-Gvern biex żamm il-prezzijiet ta' enerġija stabbli u malewx il-kontijiet għal familji u negozji fost l-oħrajn. Minn dawn iċ-ċifri ħareġ ukoll is-sussidju fuq l-enerġija ammonta għal aktar minn 270 miljun euro, f'waqt li l-Gvern investa aktar minn 134 miljun euro fir-ristrutturar tal-linja nazzjonali tal-ajru. L-investiment tal-Gvern fis-settur tas-saħħa kien ukoll wieħed qawwi, tant li kien jgħod għal aktar minn biljun euro. Tali investiment ukoll kien akbar mill-perjodu tal-pandemija. Dan fil-waqt li fis-settur edukattiv il-Gvern investa aktar minn 860 miljun euro.